mhux missu jsir fil-politika pereżempju. Jiena ħobb ngħidha di, in-nazzjon minnu, in-nazzjon huwa aħna s-sitta u n-nofs miljun l-oħrajn. Jekk kulħadd jew responsabilità tiegħu innifsu. Dejja nitkellmu qabel il-programm fuq l-għażliet li għandek meta toħroġ tiekol. Jekk aħna ħan nissapportjaw dawk pereżempju l-businesses li jipprovdu ikel illi huwa aktar healthy. Imma dawn mhux lajnuna jridu ommi tgħidli illi sa ftit żmien u l-brokli ma kontx issibu hawn Malta. Żied id-domanda dak li kun beda jitira u llum issibu kollhom. Mela aħna rridu nippuxjaw, jekk aħna ħanoqogħdu ngħidu għax il-gvern missu jagħmelek għax l-oppożizzjoni mista tajtek. Aktarx ma ħajsir xejn. Jekk nu responsabilità tiegħi nnifsi ngħid isma' jiena dak ir-restorant partikolari tal-junk food li naf kemm jagħmel ħsara, ma mhux nissapportjah. Ma tarawix pereżempju intom kollha tixxu l-affarijiet li tieklu tagħkom, ma tarawix illi hemm nies illi iktar faċli tmur supermarket tixxi koċċ imbarazz milli tmur tixxi affarijiet healthy għax il-kont ikun hemm diskrepanza kbira fil-kont. Ja Mark, u tafx nirrispondi però fuq dak il-każ illi jekk inti again ħansemmi l-istruttura għandek x'l-aħjar ikel tiekol u l-ammonti li għandek, inti jekk qabel kont tixtri ma nafx u tagħmel troli tifqaw tajjeb affarijiet żejda, illum għandek isma' jiena daqshekk għandi bżonn ikel għal dal-jumej. Dak diġà qed jifrankalek ħafna mill-kont, tgħidli ma l-ikel healthy. Il-budget tgħidli ma l-ikel healthy jiswa iktar u alla ħares liha. Għax wieħed huwa tal-mass production li jagħtik riżultati tal-mass production imbagħad. Tajjeb, il-qudiem barra minn fuqna kollha b'dat tip ta' ikel, speċjalment fil-fangar jista' jwassal ħafna problemi. Illi l-lum forsi ma tħallas għalih biex tixtri l-ikel, ma tħallas għalih mediċini l-qoddim, jew kura. Tajjeb, waqt li dal-ikel apparti li waħelti, apparti li inti tuħu gosbih dak il-ħin, ħajfrankalek aktarx minn ħafna problemi. X'taħsbu intom fuq min jgħidlek, pereżempju fuq di tal-ikel, jien ġie nsib min jgħidli u iwa billi toqgħod attent u billi tmur toqgħod il-ġim tinħeleb, ma aħna mhux xorta ġol kaxxa minnha u x'taħsbu fuqha. Dinja wkoll problema ta' mentalità u naħseb ukoll problema soċjali li għandna. Illum fimni, kulħadd illum joħroġ mal-ħbieb inti jekk pereżempju ħriġt flaxija jew iltqajtu tax-xogħol, x'ħad tagħmlu problemi mortu tiklu. Li fimt allura is-social aspect sar mdawwar mal-ikel. Hemm l-għażliet. Imma pereżempju ġieli smajt li mortu jinnaf tagħmel alright iltqajtu mortu. Imma pereżempju illum Andri hawn options ta' għal min irid. Ngħid li hija nduna differenza jien nduna differenza meta jkolli sħabi barranin illi huma wkoll jitrejnu ħafna iktar minni daw fil-verità, illi meta jkunu hawn huma miegħi jisni anke jinġo Malta jirnexxieli nibda nsibu l-postijiet fejn jkollhom ikel healthy u tiskanta kemm hawn. Allura jiena nibda ngħid imma huwa vizzju tagħni u forsi tal-postijiet ma nafux bihom. Ma again ma jekk qed imur tieħu breakfast filgħodu, jekk imur tiekol fl-offsinarja u fl-għaxija, naħseb hawn ħafna options da żmien u fuq xi kultant ma nkunux nafu bihom u allura jdu nissapportjahom il dan.